Waqt il-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem fuq diversi temi li jmissu magħhom iċ-ċittadini Maltin u Għawċin fosthom is-saħħa. Qal kif pajjiżna bħal kwalunkwe pajjiż fid-dinja ntlaqat minn pandemija iżda l-kuntrarju ta' pajjiżi oħra f'Malta n-nies baqgħu jsibu x-xogħol. Malli nidejna il-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika, immedjatament mill-5 ta' Ġunju, hemm bdejna naraw mill-ewwel tnaqqis fir-rata ta' qatt. F'medda ta' 3-4 xhur niżilna l-qatt waqt il-pandemija għaddejja b'1200 ruħ. Dr. Abela semma kif fil-waqt li fl-2012 kien hemm 50 proġett ta' investiment, illum għandna l fuq mid-doppju bejn proġetti lokali u dawk ta' investiment dirett barrani. Saħaq li rridu nkomplu nibnu fuq il-ħolqien ta' niċeġ ġodda fosthom dak tal-avjazzjoni. Spjega kif ħaddieħor itbeżża bit-test tal-manival, iżda l-Prim Ministru qal li dan it-test se ngħadduh u se nkomplu nsaħħu s-settur tas-servizzi finanzjarji. F'dan il-kuntest fil-programm il-Prim Ministru semma kif saru bidliet mingħajr wisq terremoti. Il-Prim Ministru qal li ħaddieħor ħada kontra n-negozjanti li qallaw lajxin lill-eluf ta' familji tal-ħaddiema. Dak id-daqqiet ta' negattivizmu fuq il-komunità tan-negozju għal xiex? Fuq il-pajjiż għal xiex? Għal xiex dak il-negattivizmu? Ġvinti ma rajġ bidla fl-istil ta' politika. Fl-istil ta' politika. Fl-istil ta' politika. Il-diskors li għamel Bernard Grek, l-istil ta' politika li preżenti, jien konti qed nittama li jkun hemm bidla fl-istil ta' politika, ma mhux tal-li ma kienx hemm bidla, tal-li l-istil mexa lura dak li kien qabel l-2017. Il-preżentatura Xavier Balzan staqsa wkoll il-Prim Ministru dwar l-immigrazzjoni b'Dr. Robert Abela jfakkar li f'nofs pandemija u fil-konflitt imdemmi huwa mar il-Libja minn fejn kien ġej l-influss ta' migranti lejn l-Ewropa. Soluzzjonijiet iktar milli fl-Ewropa jinstabu milli inti twaqqaf il-tluq ta' dajjes mill-Libja. Hemmhekk aħna issa fuq livell Ewropew qed ngħidu ejja nagħmlu sforz koordinat. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-problema mhix ta' Malta, hija problema ta' Malta, hija problema tal-Italja bħala l-iktar stati viċini għal-Libja, imma mbagħad jiġri. Se jkollok pressjonijiet awtomatikament fuq stati Ewropej. Il-Prim Ministru tenna l-pożizzjoni ċara ta' pajjiżna li ma nifilħux għal iżjed pis ta' migranti. Pereżempju tluq mill-Marokk. Fejn jitilqu u mhumiex intitolati għall-ażil, mela hemmhekk ukoll il-mekkaniżmu aħna ta' returns irid ikun wieħed b'saħħtu effettiv u ħdimna ħafna fuq ukoll aħna relokazzjoni u returns li ħdimna wkoll. Imma wkoll il-punt irid ikun li ma nifilħux iżjed piss migratorju fuq pajjiżna. Il-Prim Ministru mess ukoll mat-tema ambjentali u qal kif dan il-Gvern qed jaħdem fuq il-Park Nazzjonali u proġetti ta' forestazzjoni. Qal li l-ambjent huwa ta' priorità għall-Gvern immexxi minnu. Iva, risposta hija b'mod ċar, l-ambjent huwa ta' priorità l-pajjiżna. Baħar aktar nadif, għandna l-baħar li mhuwiex nadif biżejjed, plastics li tarhom floating fuq il-baħar mhux biss. Il-kampanja, il-baħar, il-bajjiet, dan li rridu nippreservaw għax fl-aħħar mill-aħħar meta aħna ħanitkellmu il-legat li se nħallu l-itfal tagħna. L-ambjent huwa ta' priorità, jekk mhux se nħallulhom l-ambjent, se nħallulhom biss konkrit l-itfal tagħna. Hemmhekk se nkunu għamilna żball gravi. Dwar l-inkjesta pubblika fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru rremarka li skont it-termini maqbula din l-inkjesta trid tiġi konkluża sa xarejn oħra. Il-Prim Ministru saħaq li l-ħaq irid isir skont is-sewwa. Mistoqsi dwar responsabbiltajiet politiċi li ntrefaw wara rapporti tal-laqat minn xi ħud ma' suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia, il-Prim Ministru kien ċar. U żgur li jista' jkun l-iktar persuna viċin tiegħi fil-politika, fil-professjoni, f'kwalunkwe settur tal-ħajja li ma se nagħti għal ħadd. Dak għamilta ċara minn Jannar li għadda l-pożizzjoni tiegħi anzi minn qabel Jannar jien mhux se nagħti għal ħadd. Jiena se niddeċiedi skont dak li ġejt elett biex nagħmel biex isir is-sewwa.